L-għaxqa ta' Gaetano kienet dik li allegra tfal. Jarhom ferħana, għalhekk ma naqas li ħafna mill-kanzunetti tiegħu kienu mirati lejhom. Fil-lirika li kien ikollu Gaetano hemm ċerta wkoll ħansih lina innoċenza. Jiġifieri donnok qed tara dan ir-raġel adult. Imma li qudiemek għandek tifel. Jien naħseb il-familja kbira li kellu flok u kiber magħha u ċkien magħha. Għaliex il-kanzunetti kienu tant ferriħa, tant li stek kontom kulħadd. Meta kien jitla fuq il-palki kan tas-sala tqum kollha. Dak ċertu ferħ li kien iġib. Ma nafx il-karattru tiegħu barra minn fuq il-palkina, imma jispirani illi kien hemm ġentili. Issa dana qed ngħidu jiena mhux għax nafu personali, imma qed ngħidu li kont nixrob mill-kanzunetti tiegħu, mill-lirika tiegħu. Tara l-ġentilezza, tara kif jittratta kollox kien biħlewwa, b'simpatija. Programm popolari fuq Redivision kien il-programm ta' Tziju Salf għat-tfal. Kien programm mżewwaq ħafna u minn dan il-programm it-Tziju Salf u Tziju Franz għal-ħabta tal-miliet kienu jorganizzaw parti kbir għat-tfal ta' Malta kollha. Kien ikun hemm bejn 600-800 ruħ. U dan il-parti kien isir diversi postijiet ta' Malta. Imma sena partikolari insertat l-aircraft carrier Ark Royal kienet fil-port il-kbir u iddeċidew li dan il-parti jagħmluh fuq dan il-vapur. U min kien il-guest of honor biex jentertainja l-tfal għal dan il-parti ħatħlief Gaetano Buttigieg Gaetano kanta. U min kellu biex jakkumpanjah fuq l-akkordin Edward Taliaferro.